Fil-program ta' kull nhar ta' ħadd papers kien il-Ministru għat-Turizmu Konrad Mizzi seħaq lill-konnettività ta' rotot mil-linja internazzjonali tal-ajru Maltija ma' pajjiżi oħra ser tiżdied. Mizzi seħaq li għalkemm dan il-pass huwa ferm importanti għat-turizmu f'Malta, dan ser jiswa taġid ukoll għall-industriju finanzjari. Connectivity huwa importanti għall-pajjiż, huwa importanti mhux għat-turizmu biss, anke għan-negozju. Llum il-ġurnata għandna l-industriji finanzjari, għandna l-gaming, għandna s-settur marittimu, għandna l-blockchain. Għanna s-settur tal-farmaceutika, l-medical cannabis. Mizzi saħaq li l-ħolma tiegħu biex l-ewwel jissaħħu r-rotot ta' madwar Malta, imbagħad jestendu għal rotot li lim mill-Ewropa, fosthom rotot li New York, Toronto u Mumbai, postijiet ferm importanti għall-ekonomija Maltija. Żied jgħid li biex iseħħ dan Malta trid tinvesti f'ajruplan ta' tip Airbus A321. Il-pass li jmiss se jkun li inħarsu lejn longer haul u bdejna pjan biex naraw kif nistgħu waslu il-passiġġieri tagħna. Lejn New York, Toronto u Mumbai, li huma postijiet importanti għat-turizmu. It-turisti li jiġu mill-Amerika jonfqu ħafna flus. Il-Ministru qal li f'dawn l-aħħar 18 xahar saret ħidma biex jiżdiedu r-rotot, u żied jgħid li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta għandu aktar destinazzjonijiet minn ċertu ajruporti prominenti oħra, saħaq li Malta ġa qed tara 45,000 turist mill-Amerika ta' fuq. Mizzi temm jgħid li ġi approvat master plan biex jiġi rinnovat l-ajruport ta' Malta fejn qed isir xogħol fir-runway ser jiżdiedu postijiet fejn jipparkjaw l-ajruplani fost xogħlijiet oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.